L-għodwa tajba. Illum il-ġimgħa 19 ta' April il-ħin saru 11 ta' filgħodu jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Nisranija nilqakom magħna għal din ix-xandira diretta li fiha ser ikollna il-polza tal-parteċipazzjoni għad-dħul fis-sena l-ewwel waħda tal-primarja bniet. Kif nagħmlu dejjem qabel nibdew bil-polza naqsmu ftit riflessjoni u talba. U dal-għodu ma nafx bħalissa għax minn polza ta' qabel sissa marġajni xriġna barra, kienet qed raxxax daqsxejn ix-xita, kif ngħidu ħana qed iddellek ftit insomma. Imma bla ma trid tirrifletti ftit fuq il-klima, l-bidliet klimatiċi li nkunu qegħdin nesperjenzaw, bħali nimmaġina rajtu wkoll x'qed jiġri anke Dubai u min isemmi li jista' jkun li jkun hemm xi weather seeding aw cloud seeding u hekk jiġri intervent tal-bniedem biex jippruvaw anke jemendaw il-mod ta' kif il-klima ġġib ruħha, però żgur li bl-intervent tal-bniedem il-klima qiegħda tinbidel għal min jaħseb illi mhuwiex hekk. Naħseb tajjeb illi jara l-fatti ftit sewwa x'qed jiġri madwarna u jaqra daqsxejn fuq għall-biċċa tax-xogħol. Qed isiru bidliet pjuttost radikali u huwa sforz anke l-inkwinament illi aħna qegħdin inħallu. In-natura minnha nfisha tfittex li jkun hemm bilanċ, li jkun hemm armonija. Jien għallim tal-arti bdejt fil-professjoni tagħna bħala edukatur u tallimna li min-natura stess hemm 3 kuluri primarji, l-aħmar, l-isfar u l-blu, illi bejniethom iġibu armonija. Tgħidlu ma dina kif qed tgħidha inti, għajnejk isibu s-serħan fihom dawk l-armonija, ifittxuha. U kif tara? Aqbad wieħed minnhom, kulur vivaċi, l-aħmar, u għamel ġiex minuti ċassa lejn l-aħmar. U mbagħad ressaq għajnejk fuq x'imkien xi ħajt abjad. U tara kif isu bħal b'maġija jibda jinbet l-aħdar. Għalfejn tara l-aħdar? Għax l-aħdar huwa t-taħlita tal-ġiex kuluri primarji l-oħrajn, tal-isfar u l-blu. Ma jkunx qiegħed hemm, imma għajnejk ifittxuh biex jikkumpensaw għal dak il-ħafna aħmar li tkun rajt. Tfittex l-armonija. U aħna bħala bnedmin, xogħolna hu li naraw li nassiguraw l-armonija li jinżamm dal-bilanċ. Anka fil-klima, il-Papa d-dusija tiegħu jgħidilna ħudu ħsieb id-dar komuni tagħna. Naraw kull wieħed waħda minna x'jista' jagħmel biex dan iseħħ, għax għadu mhux qed iseħħ bir-rata meħtieġa. Forsi qegħdin nibdew nagħmlu xi bidliet imma żgur mhux b'kemm hu meħtieġ. Għalhekk nixtieq li t-talba tagħna nofruha għal dan. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrina dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mit-teni. Amen. Slima lik Marja bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għaddisa Marija Malla tapajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. U kif nagħmlu dejjem ma għandna lil Sintja li ħadku qed ittikom spjega ta' din il-polza. Fidejk Sintja. Grazzi. Nitlob ir-reġija ħalli tellanna l-grafika ħalli intom id-dar tkunu tistgħu isseguni wkoll. Dawk li kienu magħna fil-polza ta' nhar it-tlieta diġà semgħu parti minn din l-ispjegazzjoni għal benefiċċju ta' dawk li naqdu magħna ta' skola bla kontinwità u ta' impjegati fi skola oħra, ħanerġa' ngħaddi din l-ispjegazzjoni. Mela aħna għandna reġistrata applikanta bil-middjar tal-Knisja, għandna 6 applikanti li huma bil-kriterju tal-impjegati u wafqu b'dik ir-reġistrazzjoni, waqt li 4 oħra għażlu li jmorru ikomplu bil-polza. Jekk marru tajjeb ta' nhar it-tlieta, allura qegħdin fil-polza tal-lum. Għandna applikanta oħra illi reġistrata fi skola tal-impjegata, però ħirġa minn skola bla kontinwità u l-ġenitur għażel li jkompli bil-dik il-polza wkoll, allura qiegħda fil-polza tal-lum. Għandna 35 applikanti li huma reġistrati fl-iskola ta' l-Aħwa u wafqu hemmhekk, waqt li 3 oħra għalkemm huma reġistrati fi skola ta' Ħutom għażlu li jmorru fil-polza. Jekk marru tajjeb ta' nhar it-tlieta qegħdin fil-polza tal-lum. Għandna applikanta oħra reġistrata fi skola ta' oħta jew ta' ħuha, però ħirġa minn skola bla kontinwità u għalhekk ħad tkun qiegħda fil-polza tal-lum. Waqt li 5 tal-istess kriterji wafqu bil-kriterju tal-Aħwa biss, wafqu iddroppjaw il-kriterju ta' skola bla kontinwità. Kenna 3 applikanti
illi talbu transfer għal skola oħra tal-istess entità reliġjuża. Infakru li transfers isiru biss bejn l-iskejjel tal-istess entità reliġjuża. Mela dawk huma kollha li huma diġà irreġistrati f'xi waħda mill-iskejjel tal-ewwel sena primarja bniet li jġibu total ta' 59. Illum fil-polza tal-lum għandna 55 illi jattendu skola bla kontinwità f'dan il-livell huma ħerġin minn l-iskejjel ta' St. Angela u għandna 3 ta' applikanti ta' impjegati fi skola oħra mela l-ġenitur tagħhom jew jaħdmu fi skola ta' Subin, allura ma jistgħux jidaħlu il-lulidhom bniet inkella jaħdmu fi skejjel ta' sekondarja allura ma jistgħux jidaħlu il-lulidhom issa fil-primarja. Mela totali hawnhekk għandna 117. Magħhom irriservajna 2 postijiet għal tal-aħwa, is-sektar il-qudiem nispjega daw l-aħwa kif ħajaffettwaw, allura totali hemmhekk ta' postijiet okkupati jew riservati għandna bżonn 119 il-post. Jekk inħarsu lejn l-ammonti ta' postijiet, fir-regolamenti kellna ddikjarat li hemm 206 post, magħhom żdiedu 26 wara li sar it-transfer ta' St. Francis tal-Kinder 2 għal Year 1. Allura żdiedu ma' dawk il-206, però innaqsu dawk id-59 li huma diġà reġistrati. Għalhekk ifisser li postijiet totali fadlinna 173 post. Mela, fil-polza tal-lum ħajkonna 57 li huma ħajkompetu, ħajparteċipaw fil-polza bħala il-kriterju skola bla kontinwità. Magħhom hemm 3 ta' impjegati fi skola oħra u magħhom jiżdiedu l-113 li marru irrenkjaw tajjeb fil-ewwel polza li kellna nhar it-tlieta. Bejniethom dawk jagħmlu 173. Issa l-ewwel spjegajt li żammejna 2 postijiet riservati għal tal-aħwa. Waħda minn dawn l-aħwa għandha oħta li hija tewmija, waħda mit-tewmien irrenkjat tajjeb allura ħad tkun fil-polza tal-lum oħta mbagħad tingħaqad magħha għar-reġistrazzjoni. U il-post liħor huwa għax għandha huwa tewmi li kien fil-polza ta' qabel. Jiġifieri mar tajjeb fil-polza ta' nhar it-tlieta, ħasem fil-polza tal-lum waqt ir-reġistrazzjoni ta' l-ewwel sena primarja Subin, jekk jażel skola li hija co-ed u għandha il-disponibilità dan jiġbed il-loħtu miegħu. Mela hemmhekk l-om tirreġistra għat-tnejn li huma. Fil-polza tal-lum bil-kriterju għanef jista' jkun hemm tewmin oħra illi ġejjin minn skola bla kontinwità, dawn ikunu 2 fil-polza tal-lum hemmhekk jingħataw l-ikbar ranking li jiġi stabbilit fil-polza tal-lum. Allura r-reġistrazzjoni jkollhom rank 1. Tajdu li in-total hemm 175 applikant hekk u inti semmejt li hemm 173 post. Ir-raġuni hi illi kif spjegajt aktar il-qudiem hemm applikanti li diġà huma rreġistrati però għażlu li jkomplu bil-polza taħt il-kriterju ta' skola bla kontinwità, allura la darba jaslu fir-reġistrazzjoni dawn iridu jażlu jibqgħux bl-iskola li diġà rreġistrati fiha inkella iwaqqgħux dik l-iskola u jażlu waħda milli jkollna disponibbli skont ir-ranking tagħhom. Mela aħna noħorġu il-lista bl-availabilities, bid-disponibiltajiet ta' skola biss ftit jiem qabel il-meeting li għandkom fit-23 ta' Mejju. Ir-raġuni hija speċjalment fuq dik it-tewmija li għandha huwa irid ikun fir-reġistrazzjoni ta' Subin, hemmhekk jista' ibiddel il-post għax jintela b'din it-tifla. Ġifieri il-postijiet eżatti nitolbukom ftit paċenzja għax ħatkun veru viċin it-23 ta' Mejju meta noħorġu il-listi. Il-meeting kif qed nispjega huwa għal ġenituri li jkun online jibda fit-3:30 fih ikonna il-kapit tal-iskejjel li għandhom il-postijiet disponibbli fl-ewwel sena primarja, hemmhekk jagħtu ħafna informazzjoni l-iskejjel, ikolkom lok li intom tagħmlu l-domandi tagħkom mill-iskejjel u mbagħad nispjega wkoll anke dwar ir-reġistrazzjoni. Ir-reġistrazzjoni ssir l-għada mbagħad 24 ta' Mejju fid-9:30 blink simili tal-lum id-differenza u li hemmhekk ikollhom it-telefonati u tkunu qegħdin tażlu l-iskola. Għalissa ħaniqaf minn naħa tiegħi u mbagħad intikom ftit iżjed spjegazzjoni fl-aħħar tal-polza. Grazzi ħafna, Sinti dik l-ispjega eżawrjenti ngħid jiena
Napprezza l-kooperazzjoni tagħkom anke fli tisapportu ftit it-tentazzjoni li tagħmlu dawk it-telefonati. Illum prattikament hawnhekk qed taraw iż-żewġ kollegi fuq in-naħa tax-Xelluk u żewġ kollegi fuq in-naħa tal-lemin l-ewwel tnejn huma t-tim kollu li għandna illi qed jaħdem fuq dan il-proċess tal-admissions ta' tfal fi-skejjel ta' Knisja matul is-sena kollha. Għalhekk tapprezzaw li bit-telefonati għaddejjin inkunu qegħdin inxekklu miċ-chances li l-proċess ikun jista' jimxi bl-aktar mod maġġel possibbli. Nirringrazzjaw il-bambin dejjem tal-possibiltajiet li għandna u fl-istess ħin nippruvaw inrażnu daqsxejn waħda dik l-ansjetà li xi kultant takimna. Kif forsi wħud minnkom ġa smajtuni ngħid u sakemm qed nagħti dan ftit ta' background information qegħdin jinfetħu l-polots qed jinxteħtu fil-urna u l-urna qed tibda ddur biex jitlgħu l-ewwel ismijiet, għandi rispett sħiħ lejn it-tliet setturi edukattivi f'pajjiżna dawk tal-istat tagħna bħala ta' Knisja kif ukoll indipendenti, aħseb wara kemm għandi rispett ukoll lejn kull skola tagħna, kull skola li għandha it-tajjeb tagħha u kull skola li għandha l-inqas tajjeb tagħha imkien mu perfett u mkien m'hemm kollox ħażin. Din hija ħaġa naturali fil-ħajja qasantkom bżonn li ngħidilkom imma tajjeb illi nippruvaw innaqsu ftit ukoll mid-daqsxejn ta' ansjetà. Għandna rubber band li daqsxejn waħda aktar inkripattiva sakemm tinfetaħ l-ewwel waħda. Ekku, grazzi Annelies. Mela, l-ewwel isem M2149 Katrina Azzoppardi. M1818 Raella Bonnici. M2077 Giulia Grek. M1517 Eva Formosa. M3411 Ella Marida Gabriele. M1897 Emilia Julien Cicluna. M1475 Katrina Abdilla. M1734 Katie Xkembri Mikallef. M4809 Emberly Bondin. M6040 Yves Gauci. M596 skużawni, M5946 Noah N. George. M5447 Valentina Gallia. U għal dak fostkom imdorrijin bil-polots tagħna jafu li wara grupp ta' 12 nifqu ngħaddi l-kelma lil Cynthia u tagħmlilkom sommarju ta' 12. Wasalna propju f'dak il-mument. Fidejk, Cynthia. Grazzi. Mela, rank numru 1, M2149 Katrina Azzoppardi, 2 M1818 Raella Bonnici, għandha oħta fit-tieni sena kindergarten, numru 3 M2077 Giulia Grek, 4 M1517 Eva Formosa, 5 M3411 Ella Maride Gabriele għandha huwa l-ewwel sena primarja, 6 M1897 Emilia Julien Cicluna, 7 M1475 Katrina Abdilla, 8 M1734 Katie Xkembri Mkallef, 9 M4809 Emberly Bondin, 10 M6040 Yves Gauci, 11 M5946 Noah N. George, 12 M5447 Valentina Gallia. Komplu għaddejjin bil-polza? Ekku, tajjeb ħafna. M5679 Valentina Sillato. M1685 Alice Spiteri. M6019 Thais Borch. F'każ li xi pronunzja milli ngħid l-isem jew kunjom ma tkunx kif tixtieq u niskuża ruħi nagħmel l-almuti xi kultant niltaqa' ma' ismiet jew kunjomijiet li m'iniex familjari magħhom u m'hemmhekk tiżbalja. Apparti minn hekk il-vista xi kultant tittanta wkoll. M1656 Emma Grixti. M3628 Emma Borch Kurmi.
M5026 Stella Engere. M3629 Megan Camilleri Plum. M5510 Amy Anastasi. M5870 Elise Sherry. M1832 Enya Grek. M3309 Nina Mitrovic. Grazzi. M5819 Faith Merċieqa. U hekk rġajna għadna grupp ta' 12 ngħaddi l-kelma Cynthia sommarju. Mela rank numru 13, M5679 Valentina Sillato, 14 M1685 Ellis Piteri għandha huwa l-ewwel sena kindergarten, 15 M6019 Thias Borch, 16 M1656 Emma Grishti, 17 M3628 Emma Borch Kurmi, 18 M5026 Stella Engerer għandha huwa l-ewwel sena primarja, 19 M3629 Megan Camilleri Plum, 20 M5510 Amy Anastasi, 21 M5870 Elise Sherry, 22 M1832 Enya Grek, 23 M3309 Nina Mitrovic għandha huwa għat-tieni sena kindergarten, 24 M5819 Faith Merċieqa. Komplu bil-polza. Ekku, grazzi. M1629 Caitlin Borch. M2029 Nora Ebe. M5368 Emilia Kauki. M1942 Diane Adriana Vassallo. M2157 Sofia Gauci. M3250 Eli Anna Genwi Xiberras. M4622 Emily Zammit Paraskandolo. M5725 Elisa Tanti. M4799 Mia Sammut Fleċe. M2102 Martina Vella. M1686 Alaiza Dabono Farrugia. M1404 Eva Rose Vella D'Alfonso. U hekk rġajna laqna grupp ta' 12 nitlob il-Cynthia biex tagħmlilna s-sommarju. Rank numru 25, M1629 Caitlin Borch għandha oħta l-ewwel sena kindergarten, 26 M2029 Nora Aber, 27 M5368 Emilia Kauki, 28 M1942 Diana Adriana Vassallo, 29 M2157 Sofia Gauci għandha huwa l-ewwel sena kindergarten, 30 M3250 Eli Anna Genuis Xiberras, 31 M4622 Emily Zammit Paraskandolo għandha oħta l-ewwel sena primarja, 32 M5725 Elisa Tanti, 33 M4799 Mia Sammut Fletcher, 34 M2102 Martina Vella, 35 M1686 Eliza De Bono Farrugia, 36 M1404 Eva Rose Vella D'Alfonso għandha huwa l-ewwel sena kindergarten. Grazzi ħafna Cynthia, u grazzi lek Elise. M5534 Emma Charlotte Portelli. M3926 Anna Borch. M1944 Elisa Caruana. M5014 Elena Mikallef.
M5404 Laura Camilleri Aġus De Celis. M5830 Giulia Grek. Kull isem li nkun qiegħed ngħaddi lil Cynthia jngħaddi lil Felicien, Felicien twaħħalhom fuq ir-records li minn fuq imbagħad fil-fatt jinqara s-sommarju u li jiġu ċertifikati n-notar u għandna l-kollega Amelia li tkun qiegħda mbagħad anke ddaħħalhom fid-database ta' biex tifhmu l-proċess sħiħ. Dajjen tkun qiegħda ddawwar imbagħad minn darba l-oħra l-urna. M2002 Carli Kakija. M3608 Ela Vella Grek. M5011 Bethany Lija. Grazzi. M1498 Alessia Abdilla Ingwanez. M2191 Adriana Ketkuti. Fil-fatt qed nirrealizza naħseb fil-bidu ma milx aċċenn li il-proċess kollu tagħna jsir taħt iskrutinju tan-notar Dr. Robert Aquilina li jkun qed jiċċertifika polza fuq ir-records fil-fatt jkun qed jara l-proċess u l-andament tiegħu il-ħin kollu. M3825 Sophie Falzon. U hekk wasalna rġajna l-sommarju ieħor il-kelma lura lilek Cynthia, grazzi. Mela Brink numru 37, M5534, Emma Charlotte Portelli, 38, M3926, Anna Borg, 39, M1944, Eliza Caruana, 40, M5014, Elena Mikallef, 41, M5404, Laura Camilleri Aġus De Celis, 42, M5830, Giulia Grek, 43, M2002, Carli Kakija, 44, M3608, Ella Vella Grek, 45, M5011, Bethany Lija, 46, M1498, Alessia Abdilla Ingwanes, 47, M2191, Adriana Ketkuti, 48, M3825, Sophie Falzon, għandha oħta l-ewwel sena kindergarten. Komplu bil-polza. Ekku, grazzi ħafna. M5200 Caitlin De Giorgio. M5039 Mattea Mangion. M1934 Yves Buġeja. M6008 Faith Gatt Xikluna. M4623 Emily Vella. M1797 Ela Castillo. M3971 Lea Paċ. M5822 Elisa Xwireb. M4189 Skyle Vella. M3131 Emilia Paċ. M3396 Yves Camilleri Vidal. M6037 Fatima Azzoppardi. Wek rġajna laqna gruppi uħor nitlob il-Cynthia ħalli tagħmilna sommarju. Mela Brink numru 49, M5200, Caitlin De Giorgio, 50, M5039, Mattea Mangion, 51, M1934, Yves Buġeja, 52, M6008, Faith Gatt Xikluna, 53, M4623, Emily Vella, 54, M1797, Ella Castillo, 55, M3971, Lea Paċ, 56, M5822, Eliza Xwireb, 57, M4189, Skylar Vella, 58, M3131, Emilia Paċ, 59, M3396, Yves Camilleri Vidal, 60, M6037, Fatima Azzoppardi. Komplu bil-polza. Cynthia. M5944 Ivy Azzoppardi. M3844 Emily Tabone.
M1965 Elena Stivala. M5373 Kate Xkembri. M3876 Raquel Bonello. Intkom tkun qegħdin tivverifikaw l-ismijiet kollha u kollox qegħdin taraw fuq l-screens tad-devices li qegħdin tużaw. M4129 Nina Cappitta Grungo. M1819 Anna Caruana. M4454 Federica Xiberras. M4769 Merkin Alin Karagoz. Meta taraw bħal f'dan il-każ isem u xi nota taħtu jkun ifisser li hemm xi noti ta' aħwa li taqralkom mbagħad Cynthia fis-summarju tagħha. M1984 Abigail Chappara. Nagħtu ċansa kemm ikun għaddej. Assigurazzjoni kollu, grazzi. M3319 Chloe Patch. Thank you. M5485 Kylie Chantar. U bekk nerġgħu niġu għal sommarju ieħor ngħaddi l-kelma lilek Cynthia. Rank numru 61 M5944 Ivia Zoppardi, 62 M3844 Emily Tabone, 63 M1965 Elena Stivala, 64 M5373 Kate Kembri, 65 M3876 Raquel Bonello, 66 M4129 Nina Cappitta Grungo għandha oħta l-ewwel sena kindergarten, 67 M1819 Anna Caruana għandha huwa l-ewwel sena kindergarten, 68 M4454 Federica Xiberras, 69 M4769 Mersin Alin Karagoz għandha huwa l-ewwel sena sekondarja, 70 M1984 Abigail Chappara, 71 M3319 Chloe Patch, 72 M5485 Kaylee Chantar. Komplu għaddejn bil-polza. Ekku, grazzi. M1810 Ela May Bezzina. M3796 Hailey Xkembri. M3592 Chloe Farrugia. M4997 Katie Pulo. M1925 Faith Taljana. M4894 Eve Camilleri. M1479 Emma Borch. M1856 Angela Hope Sammut. M4476 Giulia Xiberras. M1991 Neil Grishti. M5979 Soleil Cacciattolo. M1896 Aisha Xkembri. U jekk irġajna laqna gruppi ħor ta' 12 nitlob il-Cynthia biex tagħmilna sommarju. Mela rank numru 73 M1810 Ela May Bezzina, 74 M3796 Hailey Xkembri, 75 M3592 Chloe Farrugia, 76 M4997 Katie Pulo, 77 M1925 Faith Taljana, 78 M4894 Eve Camilleri, 79 M1479 Emma Borch, 80 M1856 Angela Hope Sammut għandha huwa l-ewwel sena kindergarten, 81 M4476 Giulia Xiberras, 82 M1991 Nayel Grishti, 83 M5979 Soleil Cacciattolo,
84 M1896 Aisha Xkembri. Komplu għaddejn bil-polza. Grazzi ħafna. M1490 Giulia Dimek. M3806 Amy Farrugia. M5620 Jiva Zammit. M4273 Anna Ċantar. M1985 Dominik Mifsud. M2072 Kate Lauren Aquilina. M4281 Yves Camilleri Rapinet. M2044 Nora Fenek. M4007 Emma Kutajjar. M1698 Nelly Sperandeo. M1906 Lara Kawki. Tajjeb. M1795 Chanel Formosa. U hekk erġajna għalaqna grupp ta' 12 fil-fatt naħseb issaqbiżna nofs il-polza ngħaddi kelma lil Cynthia Sommarju. Mela, rank numru 85 M1490 Giulia Dimek. 86 M3806 Amy Farrugia. 87 M5620 Jeva Zammit. 88 M4273 Anna Ċantar. 89 M1985 Dominik Mifsud. 90 M2072 Kate Lauren Aquilina. 91 M4281 Yves Camilleri Rapinet. 92 M2044 Nora Fenek. 93 M4007 Emma Kutajjar. 94 M1698 Nelly Sperandeo. 95 M1906 Lara Kawki. 96 M1795 Chanel Formosa. Komplu bil-polza. Ekku, grazzi. M3102 Krista Valentina Frendo Kumbo. M5106 Kora Saliba. M5635 Ruby Ann Borg Tanti. M3824 Lea Abela. M4203 Martina Zammit. M5754 Hana Samut. M5004 Kaylee Abela. M1999 Mia Carbonaro. M1627 Soleil Sultana Middleton. M5215 Kaylee Muscat. M1774 Pia Marie Zammit. M3051 Gwen Zara. U rġajna wasanna għal sommarju ieħor ngħaddi l-kelma lil Cynthia. Rank numru 97 M3102 Krista Valentina Frendo Kumbo. 98 M5106 Kora Saliba għandha huwa l-ewwel sena primarja. 99 M5635 Ruby Ann Borg Tanti. 100 M3824 Lea Abela għandha oħta l-tieni sena kindergarten. 101 M4203 Martina Zammit. 102 M5754 Hannah Sammut. 103 M5004 Kaylee Abela. 104 M1999 Mia Carbonaro għandha huwa l-ewwel sena kindergarten. 105 M1627 Soleil Sultana Middleton.
106 M5215 Kayli Muscat, 107 M1774 Pia Marisa Meat għandha oħta l-ewwel sena primarja, 108 M3051 Gwen Zara għandha oħta l-ewwel sena kindergarten. Grazzi ħafna. Aħna poplu bilingwi. Il-sienna nattif huwa dak Malti, il-sien ieħor uffiċjali huwa dik Ingliża. Allura il-code switching jiġi naturali għalina m'għandniex għalfejn noqogħdu nistaġbu jew nitkażaw meta jiġri dan, nagħtu prevalenza lil Malti u għalhekk nitħattu bil-Malti u nippruvaw kemm jista' jkun anke n-numri nkun qegħdin narawhom bil-Malti u mbagħad sin tkun qed tikkumplimentani billi taqra bil-Ingliż. Xi kultant imma ħabba dan il-code switching xi kultant neqilbu b'mod naturali. Din hija l-sinna, dan huwa l-poplu tagħna u l-kultura tiegħu. M4651 Lea Farrugia. M1605 Amelia Healy. M6018 Tamarejbi Zoe Dixon. M1740 Nina Xikluna. M4860 Emma Grek. M2080 Milen Sophie Herrera. M5617 Kezja Tabone. M1408 Mattea Galia Cortis. M4464 Lea Fej Kalleja. M2122 Nina Dimek. M1882 Faith Tabone. M3576 Nia Carbonaro. U hekk irġajna laqna gruppi ieħor nitlob il-Sintja tagħmilna sommarju. Mela rank numru 109. 109. M4651 Lea Farrugia, 110 M1605 Amelia Healy, 111 M6018 Tamarejbi Zoe Dixon, 112 M1740 Nina Xikluna, 113 M4860 Emma Grek, 114 M2080 Maylene Sophie Herrera, 115 M5617 Kezaja Tabone, 116 M1408 Mattea Galia Cortis, 117 M4464 Lea Fej Kalleja, 118 M2122 Nina Dimek għandha oħta l-ewwel sena kindergarten, 119 M1882 Fejt Tabone għandha ħuha l-ewwel sena primarja, 120 M3576 Nia Carbonaro. Komplu għaddin bil-polza. Tajjeb wis. M1599 Chloe Antiniolo. M5494 Ella May Mifsud. M3493 Krista Sacco. M3906 Eli Buġeja. M1668 Emma Xiberras. M1461 Jolene Tabone Malija. M6031 Emma Mamo. M5590 Julia May Xwireb. M3265 Joy Galia Cavallaro. M1966 Emma Bezzina. M1835 Lexi Borch.
M2026 Sofi Ġenwi Colombo. Rġajna laqna gruppi uħor naddi kelma l-Sinti għal sommarju. Rank numru 121, M1599, Chloe Antignolo. 122, M5494, Ella May Mifsud. 123, M3493, Krista Sakko. 124, M3906, Eli Buġeja. 125, M1668, Emma Xberras. 126, M1461, Jolene Tabone Malija. 127, M6031, Emma Mamo. 128, M5590, Julia Main Xwireb, għanda oħta l-ewwel sena kindergarten. 129, M3265, Joy Gallia Cavallaro. 130, M1966, Emma Bezzina. 131, M1835, Lexi Borch, għanda oħta t-tini sena kindergarten. 132, M2026, Sophie Ġenwi Colombo. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. M5143 Mija Tanti. M5678 Lucy Attart Montalto. M4554 Giuliana Vella. M5055 Juliet Mangion. M3700 Sofia Saliba Ċappara. M4957 Rejlin Aquilina. M4781 Greta Camilleri. M4911 Ela Attard. M2036 Estelle Magrin. M5626 Martina Farrugia. M5125 Ġerxa Jomon Thopil Kurjan. M5800 Martina Pirotta. Werġajna għadna 12 għalhekk nitlob il-Sintja tamlinna sommarju tagħhom. Rank numru 133, M5143 Mija Tanti. 134, M5678 Lucy Attart Montalto. 135, M4554 Giuliana Bella. 136, M5055 Juliet Mangion, għanda oħta l-ewwel sena kindergarten. 137, M3700 Sofia Saliba Ċappara. 138, M4957 Rejlin Aquilina. 139, M4781 Greta Camilleri. 140, M4911 Ella Attard. 141, M2036 Estelle Magrin. 142, M5626 Martina Farrugia. 143, M5125 Jerusha Hamon Topil Turjan. 144, M5800 Martina Pirotta. Komplu għaddin bil-polza. Grazzi. M1581 Elena Formosa. M1962 Nina Azzoppardi. M4243 Nina Portelli. M2084 Ella May Borg. M6094 Giulia Kumbo Piscopo. M5310 Jade Grima. M3738 Eli Mifsud Peplo. M5384 Sophie Kassar. M2145 Michela Farrugia.
M5413 Miv Fardel Mifsud. M5694 Kira Aġus. Thank you. M4845 Mila Rose Holgate. U rġajna għalaqna grupp ta' 12 nitlob il-Sintja tamlina sommar daw l-aħħar ismijiet. Mela rank numru 145 M1581 Elena Formosa, 146 M1962 Nina Zoppardi, 147 M4243 Nina Portelli, 148 M2084 Ella May Borch, 149 M6094 Giulia Kumbo Piscopo, 150 M5310 Jade Grima, 151 M3738 Ellie Mifsud Peblo, 152 M5384 Sophie Kassar, 153 M2145 Michaela Farrugia, 154 M5413 Miv Fardel Mifsud, 155 M5694 Kira Aġus għandoħta l-ewwel sena kindergarten, 156 M4845 Mila Rose Holgate. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna u kif issa qed noqorbu għal tmiem din il-polza fil-fatt ħanibqgħu serin lil in minn 12 ħalli nagħlqu l-ismijiet illi fadlinna. M2053 Kristina De Gabriele. M4108 Emilia Portelli. Ups, skużawni. M1977 Martina Borch. M1703 Lisa Fenek. M4618 Eliza Zammit Paraskandolo. M4023 Roslyn Kauki. M5874 Kim Spiteri Lauro. M1645 Hailey Camilleri. M4758 Martina Attart. M3565 Anaya Buġeja. Nagħtu ftit ċans, għandna polza, qiegħda mrekna qed tieħu pjaċir. M1972 Emily Marie Grima. M5087 Giulietta Condello Borch. M4300 Emma Long. M1615 Lea Kakija Cortis. M3048 Emma Gibb. M1547 Valentina Aquilina. U l-aħħar isem għal din il-polza tal-lum M5851 Ivy Rose Aġus. Ngħaddi l-kelma l-Sintja l-aħħar sommarju tagħha tagħmel l-għeluq u mbagħad nerġa' nagħlaq warajja jiena. Fidejk Sintja. Grazzi. Mela rank numru 157 M2053 Kristina De Gabriele għandha huwa l-ewwel sena kindergarten. 158 M4108 Emilia Portelli. 159 M1977 Martina Borch għandha oħta l-ewwel sena kindergarten. 160 M1703 Lisa Fenek. 161 M4618 Eliza Zammit Paraskandalo għandha oħta l-ewwel sena primarja. 162 M4023 Roslyn Kauki. 163 M5874 Kim Spiteri Lauro. 164 M1645 Hailey Camilleri. 165 M4758 Martina Attart. 166 M3565 Anaya Buġeja. 167 M1972 Emily Marie Grima għandha huwa l-ewwel sena kindergarten. 168 M5087 Giulietta Condello Borch.
169 M4300 Emma Long għandha oħta l-ewwel sena primarja. 170 M1615 Leja Kia Cortis. 171 M3048 Emma Gibb. 172 M1547 Valentina Akolina. 173 M5851 Ivy Rose Aġus. Ek nikkonkludu din il-polza, l-polza tal-għażla għall-ewwel sena primarja għall-bniet, infakru li kull min kien fil-polza tal-lum għandu post fi skola tal-Knisja. Il-breakdown tal-iskejjel fejn kemm għandhom disponibilità tirċivuha b'email ftit viċin it-23 ta' Mejju meta għandna il-parents meeting online. F'din l-email kolkom ħafna informazzjoni dwar il-meeting u dwar ir-reġistrazzjoni. Nitlobkom ftit paċenzja, sinjuri. Kif spjegajt, ikun hemm livelli reġistrazzjonijiet ta' livelli oħra illi jaffettwaw il-disponibilità tal-iskejjel, allura ma nkunux nistgħu noħorġu id-disponibilità kmieni. Infakru li r-riżultat tal-lum ikun fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt sa' 2 matul il-ġurnata, raġuni li aħna issa mmorru nagħmlu checking, naħdmu r-riżultat, nibatuh l-uffiċjali ġewwa l-Kurja, u mbagħad min-naħa tagħhom itellgħu u jippubblikaw huma fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Infakru l-ċertu skejjel għandhom diġà qed jorganizzaw Open Days, dawn issiru tafu bihom billi titlu fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt, fuq net ta' din il-paġna issibu sentenza jgħidilkom għal aktar informazzjoni dwar l-iskejjel għafasaw, tafsu lila toħodkom flink oħra hemmhekk sibu l-iskejjel tal-ewwel sena primarja bniet u waraw dawk l-iskejjel li qegħdin joffru l-Open Days. Open Days huma organizzati mill-iskejjel individwali, ġifi mhux għax skola waħda tagħmel Open Day l-oħrajn kollha jridu jagħmlu bħal, etc. Kollha l-iskejjel jagħmlu l-Open Days skont l-eżiġenzi tagħhom. Naħa tiegħi daqshekk ngħaddi ftit għallu l-Dr. Mifsud. Grazzi. Grazzi ħafna, Cynthia. Kif qaltilkom tajjeb li intkom minnaħa tagħkom tagħmlu riċerki tagħkom, tiltaqgħu titkellmu, iżżuru fejn hu possibbli, mhux bil-fors ikun kull imkien. Hemm min għandu tradizzjoni li jagħmilhom dawn it-tip ta' Open Days, hemm min m'għandux tradizzjoni, hemm min tradizzjoni qed tibdiha varjetà sħiħa. L-iskejjel tagħna huma karatterizzati mill-uniċità tagħhom waħda l-oħra. U fuq dik l-uniċità nixtieq nerġa' nenfasizza. Tajjeb iva li fl-aħħar tkunu tafu bejwet u ieħor intkom nażlittakom il-fejn qed ilbu tajjeb li jkollkom dawk il-preferenzi, imma tajjeb ma torbtux qalbkom biss bil-fors ma' skola waħda. Nerġa' ntenni u nenfasizza. Kull skola għandha tajjeb tagħha, kull skola għandha nuqqasijiet tagħha biex ma noqgħodux induru mal-lewżon sejħulhom li huma. Nassigurakom illi bl-esperjenzi tiegħi fis-setturi kollha ma dawn il-tqajt kollha kemm huma kollha tissib tgħid il-laħwa xi ġmil ta' esperjenza, ma kollha ssib li tgħid il-laħwa din hawnhekk kemm stajna nagħmlu għadha xi aħjar. Nassigurakom, ġifieri tajjeb tagħmlu homework tagħkom, imma tajjeb ma noqgħodux norbtu rasna jew qasamna rasna għax jasra ma sibniex dik l-iskola jew oħra. Jiena min-naħa tiegħi ma fadalli xejn iktar li nirringrazzja lill kollegi kollha li għenuna f'dan ix-xogħol illum u anke matul is-sena, lil Cynthia Kassar, lil Annalise Tabone, lil Amelia Kalleja li kontu qegħdin tarawha forsi kultant tkun qed tinputja l-ismijiet fuq id-database tagħna. Insellem Mr. Gejtu Farrugia llum mhux qiegħed magħna ma soltu jkun magħna idawwar le. Nisota ma jkun idawwar qed jiftaħ l-ismijiet. Illum iddawwar għandna magħna lil Diane, għandna magħna wkoll Diane Merċi, għandna magħna wkoll il-Felicien Bogetta, kif semmejt tajjeb aktar kmieni il-notar Dr. Robert Aquilina. Insellem u nirringrazzja lill-uffiċjali kollegi tagħna mill-Kurja tal-Arċisqof illi jkunu qegħdin jassistu mill-aspett tekniku. Nirringrazzja kollegi tagħna mill-Segretarjat Edukazzjoni Nisranija li jkunu qegħdin jgħinu lill-iskejjel fil-ħidma wiesa tagħhom ta' kuljum. Nirringrazzja kapijiet tal-iskejjel li flimkien mal-kollegi kollha jkunu qegħdin jagħmlu għalmu tagħhom biex joffru aħjar servizz possibbli lil uliedkom. U fl-aħħar, iżda żgur mhux l-inqas nirringrazzja lil Wimedia tas-servizz li qegħdin joffru nnawwek mill-istudios tagħhom. Jiena min-naħa tiegħi nsellmilkom nirringrazzjakom, nawgurakom il-kumplament tal-ġurnata u tat-tmiem il-ġimgħa it-tajjeb. Tislijiet.